Fl-2021 3295 persuna irrikorrow għal servizzi differenti disponibbli għal dawk li esperjenzaw vjolenza domestika. Dan ħareġ minn ċifri pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. F'dawn iċ-ċifri ħareġ l-akbar li rikorrow għas servizzi disponibbli għal dawk li esperjenzaw vjolenza domestika kienu nisa 79%. L-irġiel li resqu l-qudiem għal dan is-servizz kienu kważi 700 jew 21%. Ħareġ li fl-2021 l-aktar servizzi li rikorrow għalihom kienu id-Domestic Violence Unit fih dan l-Aġenzija Support fejn b'kollox iddaħħlu aktar minn 2400 każ u għand il-Pulizija fejn kien hemm aktar minn 1900 każ. F'din l-istatistika ħareġ ukoll li aktar minn nofs ta' dawk li rikorrow għal dawn is-servizzi fl-2021 kellhom bejn 30 u 49 sena. Ħareġ ukoll il-maġġoranza dawk li resqu l-qudiem huma Maltin u jammontaw għal aktar minn 85%.